Illum nitolbuh il-mulej li bil-qawwa tad-demm għażiż tiegħu, bil-misteru kbir tal-umiltà tiegħu inaddaf l-imħabbiet tagħna, il-ħbiberijiet tagħna, ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Inaddafhom. Għax fina hemm qaċċ għall-imħabba. Imma dan l-qaċċ irid jissaffa bil-ħniena kontinwa tal-mulej. Ejjew ma niċħdux l-qaċċ li hemm fina għall-imħabba. Imma llum nitolbu l-mulej li bil-misteru tad-demm għażiż tiegħu u tal-umiltà tiegħu l-imħabbiet tagħna kbar u żgħar jitnatfu, jissaffew, isiru jixbħu lil tiegħu. Għaliex il-kejl tal-imħabba vera jallimulna hu f'demmu imxerret għalina. Mela l-imħabba vera ma tiddejjaqx tingħata, ma tibżax mis-salib u titlob lill-mulej li waqt li jsaffiha jagħmilha sabiħa, qawwija li tagħti l-ħajja.